L-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil ra l-applikazzjoni tiegħu għal pożizzjoni ta' direttur fih dan l-Uffiċċju ta' Appoġġ Ewropew fil-qasam tal-Ażil irrifjutata. Ir-rapportat dan il-Gazzetta Malta Today hekk kif sorsi qalu li Busuttil applika għal kariga sena wara li telaq mitmun tal-Partit Nazzjonalista. Kariga b'salarju ta' madwar 168,000 euro fis-sena u li toffri għażla li x-xogħol isir kemm f'Malta u anke f'Ateni fil-Greċja. Simon Busuttil applika għal kariga ta' direttur eżekuttiv wara li José Carriera rreżenja f'Ġunju tas-sena l-oħra wara allegazzjonijiet ta' fastidju fuq ħaddiema fih dan l-Aġenzija u investigazzjoni mill-Uffiċċju kontra l-Frodi l-Olaf. Il-Gazzetta rrapportat kif Busuttil għamilha mal-ewwel grupp ta' applikanti madankollu jidher li falla milli jiklassifika mal-aħħar grupp. Il-Gazzetta qalet li din l-applikazzjoni turi li Simon Busuttil irid joħroġ mix-xena politika f'pajjiżna speċjalment wara t-telfa elettorali tal-2016 u kampanja mibnija fuq allegazzjonijiet folots fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Allegazzjonijiet li sfaw fix-xejn wara li inkjesta maġisterjali indipendenti ikkonfermat li dawn mhux biss kienu folots iżda ffabrikati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.